Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Nibnu fuq ħafna tajjeb li sar, nindirizzaw fejn meħtieġ u nwettqu ir-riformi meħtieġa. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt li kien qed jindirizza attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħalaxa il-ħadd filgħodu. Il-mexxej Laburista beda l-messaġġ tiegħu billi fakkar kif pajjiżna ħareġ b'saħħtu minn diversi sfidi. Fosthom semma l-isfida tal-Manival u l-lista l-griża tal-FATF li pajjiżna ħareġ minnha f'qasir żmien, dik tal-pandemija u wara dik tal-gwerra fl-Ukrajna. Il-Prim Ministru nnota li din l-attitudni matura u serja waslet ukoll biex saru sensiela ta' riformi oħra fil-qasam tal-governanza tajba. Bit-tibdil fil-mod ta' kif jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija, il-Ġudikatura, il-Prim Imħallef u l-President tar-Repubblika. Bl-istess attitudni tenna li pajjiżna se jkun qiegħed jembarka fuq ir-riforma fl-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA. Din l-istess attitudni li se nkunu qegħdin naħdmu biha brabta mas-sentenza li ngħatat nhar il-ġimgħa li ħasret 4 ftehimiet illi jikkonċernaw l-isptarijiet tagħna. Dwar dawn l-4 kuntratti li 2 minnhom imorru lura għall-2015 u 2 l-oħra l-2016, diġà kien hemm rapporti mingħand l-Awditur Ġenerali u li l-Gvern dejjem tkellem b'mod konsistenti dwarhom. Dr. Abela fakkar kif l-2020 bat messaġġ ċar li t-talimiet li ħarġu mingħand ir-rapporti tal-Awditur Ġenerali se jkunu qegħdin jittieħdu. Il-Prim Ministru tenna kif dan il-Gvern dejjem ħa pożizzjoni ċara u b'saħħitha dik li Stewart Healthcare għandha tonora l-obbligi kontrattwali tagħha. F'dan l-aħħar 3 snin ħadna deċiżjoni li kienet waħda konsistenti fil-konfront ta' Stewart, illi riedet tonora l-obbligi kontrattwali illi kienet marbuta bihom. Meta ġew biex iħabtulna u ġew biex iħabtulna l-darba, għal darbtejn, għal 3 darbiet, għal iżjed, u qalulna ejja nibdlu il-ftehimiet. Untukom iżjed. Il-pożizzjoni tagħna dejjem kienet għedna le. Dan wara li l-Gvern qies is-sitwazzjoni breqqa biex bekk ittieħdet din id-deċiżjoni fl-interess nazzjonali. Barra minn hekk, Dr. Abela stqar kif dejjem kien ċar ma' Stewart. Dejjem kont ċar magħhom fuq punt importanti ħafna u mhux qed ngħidu llum għax ġast qarrejtu pubblikament qabel. Illi fl-eventwalità li kienet se tiġi terminata l-konċessjoni, kont se niġġieled bis-saħħa biex ma jieħdu ebda kumpens minn dak li kienu qegħdin jippretendu. Dwar l-aspett legali, il-Prim Ministru Abela ma naqas milli jinnota l-investigazzjoni li nfetħet mid-Dipartiment tat-Taxxi Interni dwar l-Stewart Healthcare. Il-Prim Ministru spjega li f'dan il-punt fil-proċess il-Gvern daħħal rikors quddiem il-qorti biex jiqsar il-perjodu tal-appell dwar dan ir-rikors, il-qorti se tiddeċiedi nhar l-4. Intant f'każ ta' appell, il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jkun qiegħed jitlob lill-qorti biex dan jinstema b'urġenza biex bekk il-pajjiż ikollu ċ-ċertezza legali b'mod spedit. Dr. Abela nota wkoll li nhar it-tnejn il-Parlament ukoll se jkun qiegħed jiddiskuti dan kollu fuq it-talba tal-Gvern stess. Madankollu, il-Prim Ministru sqar kif il-priorità ewlenija dejjem kienet li s-servizz tas-saħħa provdut f'pajjiżna ikun issalvagwardjat. Bekk il-mexxej Laburista ta' serħan il-moħħ fuq 3 affarijiet fejn jidħol is-servizz tas-saħħa f'dawn l-isptarijiet. L-ewwel li kull deċiżjoni li nieħdu se tkun xprunata mill-interess nazzjonali. Dik kienet ir-responsabbiltà li jabbejtuni biha 3 snin ilu u llum dik ir-responsabbiltà se nerfaħħa aktar minn qatt qabel. It-tieni, illi l-impjiegi kollha tal-impjegati li jaħdmu fl-isptarijiet tagħna huma garantiti. Dan il-pajjiż għandu bżonn is-servizz tagħkom, serħu raskom mill-għajxin tagħkom, mill-impjeg tagħkom, serħu raskom lill-ħobża ta' kuljum tagħkom se tibqgħu taqilgħuha. U t-tielet punt daqstant ieħor importanti, forsi l-iktar importanti anzi, li s-servizz tas-saħħa li jingħata minn dawn l-isptarijiet se jibqa' jingħata b'mod normali.